Nsellmilkom bib tiegħi u segwaċi tal-Kamra Sportiva. Qed nagħmel dan il-video sabiex nagħti ir-reazzjoni tiegħi rigward il-partita Newcastle kontra Manchester United. Logħba li l-United tlifna bl-iskor ta' 2-0. Bħala kummenti ma tantx hemm wieħed xi jgħid ħafna jew fil-verità hemm ħafna xi wieħed jgħid. L-ewwel ħaġa li għandna ngħidu huwa proset lil Newcastle, però ngħid proset lil Newcastle mhux għax naħseb li huma xi tim aħjar mill-Manchester United. Newcastle urejna kemm mhumiex tim aħjar mill-Manchester United fil-final tal-Carabao Cup, imma dakinhar id-differenza kienet illi l-players urew ħeġġa, urew passjoni, kien hemm tragward. U kien hemm ukoll Casemiro ukoll. Di hija xi ħaġa illi kull darba li ma jilabx Casemiro it-tim qed imur il-baħar. U għall-klabb tal-United hija xi ħaġa li żgur mhijiex aċċettabbli. U ma nistgħux nibdew niddependu żejjed fuq plejer. Rajna dal-aħħar logħbiet, il-forma tal-United kienet naqra concerning u fil-fatti huma logħbiet ukoll illi Casemiro tal-logħba kontra l-Liverpool dal-aħħar ukoll ma kienx ġifieri ovvjament involut għaliex qegħdin nħossuh ġifieri kemm kontra l-Fulham. Il-Fulham ġifieri bħala logħba kienet logħba li l-United erbaħna bil-fortuna, ngħidu kif inhi, il-Fulham kienu aħjar bil-Manchester United kif kienu Newcastle illum kienu bil-qawwa aħjar mill-United. Ġifieri bħalissa mingħajr ma nistama forsi drammatiku, imma jekk navalwaw l-affarijiet kif suppost qegħdin barra mill-FA Cup, thankfully maħniex għax il-logħba daret favorina b'dawk iż-żewġ tkeċċijiet ta' Willian u ta' Mitrovic u allura għadna fis-semifinali tal-FA Cup, però llum mingħajr dubju Newcastle kienu l-aħjar tim fl-ewwel żewġ taqsimiet. Laqtuni ħafna l-kummenti li għamel Luke Shaw wara l-logħba fejn qal li mhux għax Newcastle huma aħjar mill-United kif diġà qatt qabel kif bdej dan il-video ukoll, però kellhom iktar hunger, kellhom iktar attitudni aħjar minna, desire u passjoni. Però għalija li nerġgħu mmorru għal dawn l-affarijiet li konna nitkellmu fuqhom snin ta' qabel mhumiex aċċettabbli. U nippretendi li setup ġdid, coach ġdid bi players ġodda, dawn l-affarijiet ma jibqgħux jiġru. Jekk sebqgħu jiġru, insew li tal-United nistgħu nerbħu unuri kbar. Meta ngħidu unuri kbar jiġifieri nikkompetu sew għal-League u għal-Champions League. Ġifieri hemm bżonn il-mentalità tal-iskwadra tkompli tissaħħaħ, jiena nemmen li għamilna progress komparati ma' snin ta' qabel, però qed jiġu wisq logħbiet kultant dal-aħħar hija concerning kif qed jiġu daw it-tip ta' logħbiet forsi fatig. Nisperaw li mhux qed tidħol ċertu compliancy wkoll li erbaħna tazza u naħsbu li issa se nġerru kull mem magħna, però li taqla 7 kontra l-Liverpool. Il-performance kontra l-Fulham u l-logħba tal-lum u kif ukoll kontra Southampton li merbaħniex u lna ma niskorjaw dal-aħħar 3 logħbiet fil-lig ma skorjajniex hija xi ħaġa illi concerning. Kif diġà għadt ukoll il-fatt li meta ma jkunx hemm Casemiro hija concerning ukoll. Xi ħaġa fattur huwa concerning ukoll huwa l-away form dis-sena kontra t-timiet il-kbar tista' tgħid illi tajna figura ħażina ħafna bħala Manchester United. Ġifieri bażikament tlifna kontra l-Manchester City, tlifna kontra l-Arsenal, tlifna kontra l-Liverpool u kif tlifna wkoll tlifna llum kontra Newcastle u ġejja logħba wkoll kontra Tottenham. Importanti li dik il-logħba li fadlilna nilagħbu kontra Tottenham away li jaf tkun deċiżiva wkoll. Għat-top 4 nagħtu figura ħafna aħjar. U mingħajr ma nsemmi wkoll dis-sena wkoll iċ-Chelsea li ġejna wkoll drol dik il-partita kontra tista' tgħid l-ar Chelsea ta' dal-aħħar snin
ma rbaħnija wkoll. Ġifieri hija xi ħaġa jekk aħna rridu niċċellenġjaw għalik apparti l-attitudni l-away form trid timprovja bil-qawwa kontra it-timijiet ikbar. Jiena nittama kif jiena ċert illi Erik ten Hag jagħtihu nota ta' kull ħaġa li qiegħda tiġri u nittamaw illi nirranġaw fuq dak li qegħdin naraw. Nisperaw illi għandna staġun promettenti ħafna, però iżu li qed jiġri dal-aħħar nisperaw li the season won't unravel, ġifieri diġà għandna tazza, konna qegħdin f'pożizzjoni ħelti ħafna fit-top 4 daqqa waħda qegħdin ġejna fid-dubju għaliex issa f'daqqa waħda Newcastle qabżuna, alright, punt indaqs, però logħbiet indaqs ukoll, jekk Tottenham terbaħ il-logħba tagħha kontra Everton, nispiċċaw barra mit-top 4. Naraw bit-top 4 alright ħajkonna żewġ logħbiet in hand u rridu narabu kontra Tottenham u Tottenham ukoll huwa tim li għandu l-problemi tiegħu, però naħseb dawn l-aħħar prestazzjonijiet tal-United arġajna ftaħna l-bib u għad-diskussjoni li għalija mhux aċċettabbli meta tgħid konna komdi daqshekk għat-top 4 f'daqqa waħda ħanarġgħu nibdew niddiskutu jekk aħniex ħanikwalifikaw għaċ-Champions League li għall-ħares qatt ma tiġrix tkun xi ħaġa diżastruża. Għalkemm ukoll għadna fit-tazzi ukoll. Però għalija li l-United għandhom li fil-league nkunu sodi u nġibu ir-raba' post jiena li jkun nippretendi li niġu mal-ewwel tlieta meta tqis kif ġi l-istaġun. Jiġifieri ġejjin żewġ logħbiet kontra Brentford kif ukoll kontra Everton illi rridu a minimum of 6 points. Jekk nieħdu nqas minn 6 punti, mbagħad bla dubju li l-bieb inkunu ftaħni ħanka l-timijiet bħal Liverpool, ġifieri għalkemm tilfu meta jaraw iż-żelq it-taħat ieħor bla dubju jibqgħu jittamaw li anke huma jistgħu jkunu li huma li jġibu ir-raba' post għax għadu miftuħ ħafna. Ġifieri fl-istess kien ma tkun negattiv ħafna, ġifieri ilna ngħidu ġifieri li l-iskwadra hija kwajt naqra limitata, ġifieri affarijiet kbar maħniex nippretendu qaqqas illum forsi daħal ftit Martial li huwa boost naħseb li Weghorst qed juri li għalkemm jaħdem ħafna. Però għalija mhuwiex il-plejer li jibda kull logħba bażikament mal-United ma nafx kif għalkemm jaħdem ħafna kif jista' plejer bħal Weghorst illi llum raġa wera kemm mhuwiex finisher, mhux qed ngħid imma laqas tafa' on target minn sitwazzjoni bħal dik, rajni ħamel darba jiġi f'sitwazzjonijiet tajbin però ma japprofittax ruħu għalija l-plejer li qed ifalli dak it-tip ta' chances u dejjem jibdaw hija xi ħaġa concerning. Ġifieri l-fatt li rajna l-Martial lura hopefully jirnexxielu jżomm fitt ukoll kienet xi ħaġa li għall-inqas tinkoraġġini ftit għall-logħbiet li ġejjin. Fadal ukoll nitkellmu wkoll fuq il-plejers l-oħrajn li għalija ma tantx kien hemm wieħed illum ma kienx hemm tista' tgħid plejer li impressjonani Anthony ma impressjonani xejn midfield tista' tgħid naħseb aħjar tefgħu rescue team għal dak it-tim għax ma nafx fejn kien il-midfield tal-United, Bruno Fernandes ma kellux logħba tajba xejn, ġifieri it-tim kollu naħseb ta' forsi De Gea illi żammna hemmhekk għal ħafna momenti fil-partita, ġifieri ma narax plejers illi impressjonaw illum bl-ebda mod u hija xi ħaġa disappuntanti ħafna minn perspettiva tal-United meta tqis illi konna nafu li Newcastle ħajħorġu għalina llum, ġifieri Newcastle rridu għall-logħba kellhom bżonn aktar mill-United, però li toħroġ jisab dik it-tip ta' attitudni ma nistax naċċettaw. U wara l-logħba tal-Liverpool. Il-logħba tal-Fulham ukoll kont nippretendi attitudni ħafna aħjar mit-tim. Però ejja ma noqgħodux inkun naqgħu negattivi u nispiċċaw nippuntaw subajna lejn xulxin. Importanti li one second il-ħaġa nitalmu minna, però bżonn li ntalmu ħafna, għax ma xa nitalmu daw l-iżbal ħeqpaw jirrepetu ruħhom u nafu fil-passaġġ ġara meta għajna nagħmlu dawn it-tip ta' żbalji. Ġifieri għalija llum il-plejers kollha m'hemmx minn ngħid nagħtih kważi naħseb forsi ftit jekk tista' qasri kważi Rashford kien kwiet,
Ġifieri ma qas irrid noqgħod nippunta li ngħid plejer kif għedtilkom, ġifieri forsi jekk hemm xi ħadd li forsi huwa il-goalkeeper imma qlbija ma minix lest u laqas jien komdu nagħti xi ratings pożittiva lit-tim. Naħseb anke Ten Hag dam ħafna m'għamel is-substitutions, ġifieri minn hemmhekk ukoll naħseb li anke Ten Hag hemmhekk għamel l-iżbalji tiegħu u l-fatt li daħal Lindelof ma fimtix aqqas, ġifieri fl-aħħar ġifieri ma nistax nifhem kif taqla Martinez u Varane li huma aqwa difensuri tagħna u fil-fatt it-tieni gowl iqlajna ġie minn fuq Lindelof ukoll, ġifieri dik ma fimtix dik is-sostituzzjoni, però Ten Hag huwa uman ukoll u ċert li minn dan l-istaġun se jitgħallem kif qegħdin nitgħallmu aħna kollha fuq it-tim. Looking forward għall-logħbiet li ġejjin biex nara x'risposta sa Senatu, ħanarġgħu nkunu ovvjament mingħajr il-Brażiljan Casemiro, ġifieri rridu noqogħdu attenti però huma definitely qed must win games għaliex jekk infallu ħa nispiċċaw barra mit-top 4 u hija traċedja jekk dan tiġri. M'għandix iktar xi ngħid fuq il-logħba tal-lum, ġifieri nsellmilkom nittamaw għal affarijiet aħjar very soon ġifieri fil-logħbiet li ġejjin. Ma ninsewx li għadna fil-kompetizzjonijiet ukoll f'żewġ tazzi ukoll u t-top 4 għadu d-destin tat-top 4 għadu f'idejna ukoll, ġifieri in a way tajjeb ukoll qed nitalmu minn dawn l-iżbalji ħalli li s-season li ġejn approachjawh jekk dejjem ngħid ikollna forsi owners ġodda wkoll li jesti forsi jinvestu aktar fit-tim ikollna nafu aktar idea ta' difetti li għandna bħala tim u nafu li b'dan it-tim aħniex se niċċellinġjaw għall-unuri l-kbar. Forsi narġgħu niċċellinġjaw għal xi Carabao Cup u forsi għat-top 4 imma ma nħaltuwiex imbagħad għall-unuri l-kbar. Insomma, nsellmilkom bibtiegħi grazzi tal-li segwejtu dan il-video u xorta waħda glory Manchester United. Għall-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Biżebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, fil-waqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u it-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija, narawkom għall-pjazza. Introduzzjoni da xej differenti l-lum ovvjament bix-xiera wara l-ġbajt nidħol live wara telfit koroħ
Fejnu ħabib tiegħi Wayne Kuxkieri, eżempju. Qed nistennik ħabib tiegħi qed jgħidni friend aċċettajtek, kont les biex taqlali wara kull derbi. Tix jgħadaw sieħ bil-lejla wara t-telfa tagħkom u l-erba li tajna aħna lill-leaders. Nistennik jien. Nofx kemm dom tajt li wara s-Super Club dom taqlali. Kif tix jgħadaw illum? Qed nistennik jien sieħbi. X'ingħidu? X'ingħidu l-brak kelli l-isfortuna li ma stajx nara l-logħba kollha mill-bidu sal-aħħar, dan għaliex kelli dram tal-ġimgħa kbira fattan kelli editur. Ġi segwieħ ġewwa s-seda l-Islam. U ma stajx ovvjament nara l-partita mill-bidu sal-aħħar, rajt ħafna u ħafna minnax. Stista, ma tarax logħba ma' Napli u għażdek jiena nsaw logħba ma kemunax, ma nfallix ma kulħadd jaf. Nibda fejn, uffiża li kemuna sew. Xi ħaġa tal-blieħ għal min mela ħanibdew naqra inneħħu ftit kif jgħidu għandi ċertu sassolini nell-skarpe. Ħanibda ntajjerhom naqra. Nibdew b'min Milanisti qegħdin live bħalissa, importanti li nfakru li qegħdin live, ġifieri min qed jidħol bħalissa dan il-video qed isir bħalissa mhuwiex qed isir irrekordjat, u mhux intomx qed taraw x'għandina rekordjata, ma bħalissa qed nitkellem live jien għal min forsi ġi segwi dram qed jirani differenti għax għaddi kif innaqqas 15 sena minn ħajti bej xahar u leħja. Qegħdin live hawnhekk biex nitkellmu dwar din logħba. Ħanibda ftit billi insemmi xi diskors. Ħafna Milanisti, u mhux wieħed jotnej, ħafna Milanisti qalu Lejaw, spiċċa jrid jitlaq Lejaw, imbarazz Lejaw, naħħuh. Għadna tal-istess fema wara li l-bieraħ ġab fix-xejn id-difiża tan-Napli, il-Captain Di Lorenzo li huwa wkoll ir-right back titolari tan-Nazzjonal Taljan. Lobotka plejer kbir m'għandniex bħalu l-Milan Lobotka, saqsiltonali x'inhu Lobotka. Għalhekk ma tix tlablab u tfaħħar il-ħadd ieħor biss imma tittara l-affarijiet tajbin li għandek inti. Il-bieraħ Pioli wara il-kapaċità kbira li jeqleb il-formazzjoni bid-difiża bit-tlieta u nirtornaw għad-difiża berba. Berba d-difiża, berba. Dias li qleli. Mhux Dias li għawleha u Salema kemm dik xi ħaġa oħra. Botta żgħira, Napletani. Eleb għad-difiża berba x'hekk kien hemm il-bżonn u r-riżultati reġgħu deru. Simon Kjer kellu raġuni pat Simon Kjer. Wayne Kuxkieri qiegħed jarana. Kif aħna ħabib tiegħi. Insellimlek minn Jack Dikwari Bonaventura ħabib tiegħi. X'ħaġa rrid ngħidilek hu. X'ħaġa rrid ngħidilek sieħbi. 10,000 fil-lik huma da xejn ħafna, naħseb, ma nafx, hekk naħseb jien li mit 28 partita titlef 10. Naħseb li huma ħafna. Ftit ħafna. Qabel xejn nixtieq nuri xi ħaġa. Illum qed inżanżan ir-raba' flok dan intuża l-Milan Atalanta wasal li issa u kuntent ħafna bih, allura qed niddebutta bih. Dwar il-partita nerġgħu naqbżu fuq il-partita. Kjer kellu raġuni pat meta fin-Nazzjonal qal li huwa delus li mhux jilgħab. Il-bieraħ lab u naħseb għadu s'issa Simeone fil-buttija, ma nafx hekk taxxelek jew tal-lemin imma dew qed iżommu hekk keychain fil-but. Għax xejn, darba rajtu kellu okkażjoni Simeone fil-bidu tal-partita. Tomori ma Kjer jaqbel wisq. Konna ngħidu Tomori ma Kalulu jaqbel, però Kalulu la jidħol lura kemm ħajkun titolar. Ma nafx. Onestament ma nafx. Jiddispjaċini għal Malik Ċaw li kienet jilgħab lob tajjeb, però naħseb illi jiena kieku issa wara li rajt il-bieraħ inżomm l-istess 11 sija mal-Empoli u anki man-Napli l-istess għall-ewwel lek ta' Champions League se jitlab ovvjament il-ġimgħa d-dieħla. Ta' minnejt ukoll x'logħba għamel Brahim Diaz. Dit-tieni darba li ma tim kbir Pioli esperimenta l-Brahim Diaz fuq il-lemin. Fiż-żewġ partiti skurja nirreferi għal bieraħ u għal Milan Juventus nitlabet fis-6 ta' Ottubru tal-2022
U fiż-żewġ logħbiet ibrilla. Dan ifisser li Brahim Diaz jista' jkun potenzjalment ir-right winger titolari sal-aħħar tas-season, għal min forsi nesa l-istess Brahim Diaz kien titolari fil-logħba meta tajna 7 lit-Torino u ġimgħa qabel 3-0 ġew Juventus Stadium l-ewwel rebħa tal-Milan ġewwa Juventus Stadium. Ukoll kien skurja. Sija f'waħda u sija fil-logħba l-oħra. Iż-żewġ logħbiet kien lagħbu mal-Lemina li x-ċentrali kellna l-number 20 tal-Inter li palma tafu ma nsemmiex. Għax jekk insemmi ħna jagħtlu b'mod differenti kif jismu fil-verità. Mill-bqija. Jiena li l-bieraħ anke x'kien daħal Salemakers jew ħaxi steroids nafx. L-affarijiet li beda qatt ma rajtu jien. Jaqgħad ma rajtu jagħmel dak li jagħmel il-bieraħ, jgħaddi minn bej erba', qabeż erba', minn bej saħaħ goaler. Qatt ma rajtu Salemakers dal-mod. Qed ngħid da Salemakers jew Gareth Bale. Għax ma xeġġiex Bale Makers ma nafx minn xert elli b'x'ismu minn Salemakers għal Bale Makers ma fimnek li ġof da biddel is-sima l hekk jiġi għamal minn Sare Bale. Emmedin. Mill-bqija xejn, m'għandix ngħidlek impressjonanti kif meta l-Milan iridu jilagħbu jifqgħu il-kulħadd. Onestament jifqgħu il-kulħadd. Wara l-logħba tal-bieraħ nazzarda ngħid li jekk nilagħbu dejjem bħal-bieraħ nirrepeti. Jekk nilagħbu dejjem bħal-bieraħ qas missitu mill-Bayern ma nibża. Onestament ma niddardar minn ħadd. Onestament qed ngħidha. Jekk nilagħbu dejjem bħal-bieraħ, mhux l-istess mira lagħbu mal-Udinese jew mal-Fjorentina, saqajja mal-art, però bl-ikbar serjetà. 4 lin-Napli. Ma niftakarx naħħal lin-Napli għalaw 4 home. Rajt statistika naħħal għalaw 2 goals home fl-ewwel taqsima kienet fl-2019, 4 snin ilu. Naħħal għalaw 2 goals fl-ewwel ħaf. Però ta' 4 ma nixxilix insiba. Jekk forsi l-editur jirnexxielu jqalleb u jsib minn x'imkien jgħidilna meta l-aħħar in-Napli ġewwa il-ground tagħhom, li ovvjament dak iż-żmien kien San Paolo u mhux il-Maradona, għalaw 4 goals. Li żgur l-ewwel darba li l-ground kemm ilu jismu Diego Armando Maradona Stadium, in-Napli għalaw 4 f'dal-ground żgur. Dik ċert ismu. Dwar San Paolo m'għandix idea. Ma nafx jekk għandix forsi xi kummenti, jidher li s'issa ħadd ma kummenta. Jekk ikkummenta xi ħadd jew irid jikkummenta xi ħadd. Hemm ħafna kummenti qed jgħidilna l-editur ħan idħol niċċekkja skużawni ma peress kont fuq YouTube ma kontx qed fuq il-paġna allura ovvjament m'għandix aċċess għaliha. Nidħol issa biex niċċekkja biex nara ftit il-kummenti illi għandna. Iva għandna ħafna kummenti fil-verità skużawni niskuża ruħi li għaddi ma ngħid xejn però għażu sa mħallini fil-fatt narhom. Skuża daqsxejn ruħi però jidher li ħajqgħod jilgħab xi daqsxejn ħajqgħod jitkessaħ. Għax ma nistax nar Ammuma. Wendel Mifsud għalilna Kalabria żamm lil-Gvara. Proset. Importanti ma semmejniex. Gvara ċkelja huwa plejer enormi u ħadd ma jista' jgħid li le, però huwa l-kontra tal-ew meta isib l-ispazji ibati. U l-bieraħ Kalabria taħ l-ispazji li rid bl-għajnuna ta' Brahim Diaz li jenu ħafna bħal ma jen b'mod stupend li jaw lil-tejhom u ma meġej, grande kapitano ben tornato in campo. Benna ser tfih lil-lobot kalbira minn Talana Tart. Benna ser u speċjalment tonali jena rajt it-tnej li huma flimkien ma' Krunic, għax Krunic ħadd ma jsemmih u bħalissa huwa plejer impressionably. Johan Saliba għamlenna ħafna qlub Rossonieri, ekku, forza Milan sempre. Michael De Bono jini li nidaj issa jekk kiddunix il-ġimgħa Empoli għax ġili jberħu kil-Milan dew l-istess ġimgħa l-oħra. Ekku Mike, ekku jiena lek irreferejt għal meta qed jekk nilagħbu kif labna l-bieraħ ma nibżax mis-City u mill-Bayern, però iva nhar il-ġimgħa mal-Empoli hija logħba oħra u aħna nnafizzju maż-żgħar eġaluna ftit inċemplu lok ngħidha kif għadna inti. Brady Boġeja bajdu jibdak testi ta' xara tfakkarni
U bid-dafa fakrek minn daqs daw plejers. Mhux ħan irrispondik. Għax kontu ġaħan idaj, ħalligni jara. Kalulu flok Kalabria lija. Ismani, għaw Alan. Kalulu flok Kalabria. Ma tistax tajda bħalissa. Jekk Kalabria jkun kif kien il-bieraħ, jiddispeċini kalulu jpoġġi. Da sekk li jpoġġi naqra b'nedha. ħatmu prescendibli ta' l-ewwel jiġi l-klabb u jiena lija Kalabria, jiena lija ma' mis-60. Eman Kamilleri mal-Bologna minna lija ċomba l-aħħar għalaw 5. In-Napoli għalaw 5 mal-Bologna. Eman tista' forsi tispeċifika n-nektar minn hekk. Fil-verità jgħid li Antonello, Napoli 2, Roma 4, l-istaġew kien 17-18 l-aħħar laqgħa 4. Tal-famuża lukanda ta' Sarri. Orrejt, tal-famuża lukanda ta' Sarri li kulħadd isemmi. Nafu li Sarri magħruf mal-lukandi. Però xorta mhux 4 b'xejn, 4 b'2, ġifieri xorta manna. Juventin minix, però meta l-Juventus qed jirbħu u n-Napli kollhom konfront dirett dejjem ifallu għax li kieku fallejtu il-Juve kien joqorbu. Mind you, minix inneħħi l-mertu tal-Milan, ħabib għax jien kif għedtek fil-Champions League, il-Milan nemmen li taqlawhom. Il-Milan fil-Champions League għandhom l-esperjenza. Xi tajli fuq Brahim Diaz meta jrid? Proset. Mela Brady din assolutament ma naqbix miegħek, ħanqodu sejrin hekk allura ma narawx futbol. Allura l-Arsenal meta fallew is-City u l-Arsenal ġew draw għamlu apposta biex is-City jibqgħu bit-tama li jieħdu l-lejk. In-Napli kieku jridu jfallu kien jitilfu b'xejn, jew tnejn b'xejn. Bek Spalletti ma ġiġilet ma' referi fil-ħafna u kellu anke battibek ma' Maldini meta Spalletti marfu qallu tikkondizzjonana l-logħba ma kienx hekk. Assolutament eħu. Għalma dik li dijat dwar Brahim Diaz, li tkellimt, Brahim Diaz meta jrid huwa plejer fondamentali. Meta ikun switched off xejn. Kif kalli għafalżon, għanna nibdew bl-istess nax never change a winning team. Proset. Eżat kif kontent naħseb jien, għalmenu taħseb bħali. Għanna nattart, Krunic u Tonali għat jaqblu islim kien Ben Nasser labu sijem il-biraħu l-obot kat fih Ben Nasser. Fil-fatt kienet mossa li għamel Pioli, flok lab l-Krunic trekwartist, skafettajt inti, lab l-Ben Nasser trekwartista u nizzel l-Krunic li kien ma Tonali u kienet mossa il-ħadmet immensament tajjeb. Julian Camilleri jena li għattim skiħ il-biraħ kellu prestazzjoni tajba ħafna. Ekku. Naħseb kieku kien nasibu plejer li ngħidu ma kienx l-aqwa plejer. Sorry, mhux ma kienx l-aqwa plejer, ma kienx tajjeb, m'għandniex. Ma nafx għandniex iżjed kummenti, jidher li s'issa għandna dawk biss u wejn kuxkieri ma kummentanniex, wejn qed nerġa' nsellimlek jien sieħbi. Qed nistenna kumment minn għandek qed inxejjillek bin-number 5 ta' Bonaventura biex niftehmu. Qed inxejjillek bih dan. Naflu wara taqla li ta' ma dak is-sabeħ tal-futbol. Dak is-sabeħ tal-futbol. Jiena qiegħda u pretendejt li tidħol tgħid li mar hello tie. Imar hello. Ma tix. Meta trid m'għandi l-ebda problema, ma nafx hekk l-editur qed jgħid li meta jixtiequ li jkunu f'botta u risposta jiena Wayne nispera li taċċetta din l-istedina tagħna jiena minn ħadd ngħidlek iva bil-qalb kollha nispera li int minn naħdijak ukoll. Jidher li m'għandniex iżjed kummenti għal menu għalissa għandi l-live chat miftuħa bħalissa ġifieri ma stafx tgħidu li mhux qed insegwi darba tinsegwi. Ma jidhirx li għandi iżjed kummenti, la m'għandniex iżjed kummenti allura ħanwaqqaf din it-trasmissjoni hawnhekk dwar il-partita Napoli Milan nerġa' ngħid biss xi ħaġa sabiħa immens, xi ħaġa li qatt ma stennejta rebħa bħal di u naħseb li ħadd iktar ma stennija. Nixtieq nirringrazzja però qabel nagħlaq lill-sponsors tal-Kamra Sportiva lil The Barber Room illi ilu jisponsorjana ftit u wkoll nixtieq nagħti il-merħba mhux l-ewwel darba diġà però l-ewwel darba ħansemmihom jiena għall-pjazza li jinsab Birzebbuġa u Your Beauty Essence illi wkoll huwa parti mit-tim tal-sponsors tagħna. Għal-Mix Zone, fil-fatt għal-Mix Zone importanti, għal-Mix Zone, skużawni, importanti nħawad ftit, dawn huma sponsors għal-Mix Zone. Nixtieq nfakkarkom li l-appuntament li jmiss ta' Kamra Sportiva fuq Mix Zone se jkun nhar l-erba' li ġej fid-9 ta' filgħaxija fil-9 flaxija fejn se jkollna
żewġ partiti importanti x'niddiskutu, se jkun hemm il-partita Inter Juventus ħanaraw jekk l-Inter wara daw il-logħbiet diżastru fil-kampjonat u mhix se jirkupraw il-forma tagħhom fil-Koppa Italja nafu li Simone Inzaghi fit-tazzi għandu iktar kif tgħid ikun aħjar meta jilgħab fit-tazzi milli fil-kampjonat u għandna wkoll Liverpool Chelsea fej ovvjament se nisimgħu anzi nsejt ngħid il-kummenti tal-editur u ta' Mark Schembri għal naħa Interista u Juventina u Liverpool Chelsea fej se nisimgħu ovvjament il-kummenti tal-Kopajt Chris għal din il-partita.